Il-Papa Franġisku ntlaqa fis-Sala Pawlu VI l-Udjenza Ġenerali ta' nofs il-ġimgħa bid-daqq mill-banda tal-Korp tal-Pulizija ta' Malta u l-vjolinist Joseph Ketkuti. L-udjenza tal-erba saret l-għada li l-Papa Franġisku għalaq 88 sena u fija l-Papa beda sensiela ta' katekezi għal-ġublew tat-tama li se jibda minn lejlet il-miliet. Għall-udjenza kien hemm il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa u l-Ambaxxatur għall-Vatikan Frank Zammit. F'impenji oħra, il-Ministru Camilleri kellu laqgħa bilaterali mas-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan il-Kardinal Pietro Parolin. Waqt il-laqa, il-Ministru għall-Intern qal li bħala parti mir-riabilitazzjoni tagħhom hemm il-ħsieb li s-sena d-dieħla għatta priġunieri minn Malta jieħdu sehem fil-ġublew tal-priġunieri fil-Vatikan. L-attività dedikata għal priġunieri minn madwar id-dinja hija parti minn sensiela ta' avvenimenti għal kategoriji differenti ta' nies bit-tema Pellegrini tat-tama. Il-ġublew tal-priġunieri huwa skedat li jsir bħal dan iż-żmien sena, meta l-Papa se jiċċelebra qudiesa għal priġunieri fil-Bażilika ta' San Pietru. Il-Ministeru għall-Intern spjega li dan l-impenn jirrifletti l-ħidma li qed twettaq l-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi b'mod partikolari b'rabta mas-saħħa mentali tal-priġunieri u programm ta' riabilitazzjoni u integrazzjoni. Il-Ministeru għall-Intern qal li fil-laqgħa mal-Kardinal Parolin iż-żewġ naħat qablu favur aktar ħidma flimkien għal ġid taċ-ċittadini. L-istess sentiment intqal li ġie espress fl-laqgħa li l-Ministru Camilleri kellu mal-Kardinal Mario Grech b'enfasi fuq it-tisħiħ ta' temi ta' interess komuni bħalma hija l-ħidma favur il-paċi.